Dawn kienu miżuri dgħajfa li misshom ittieħdu qabel u li huma reattivi. Minkejja n-numri rekord ta' infezzjonijiet ġodda, it-total ta' każijiet attivi u rata ta' mortalità dejjem tiżdied, il-miżuri mħabbra issa mhumiex stretti daqs dawk ta' senilu, meta s-sitwazzjoni kienet ferm inqas allarmanti. Hekk sostniet il-UHM Voice of the Workers fejn fi stqarrija insistiet li l-gvern jidher li mhux konxju tal-fatt li mill-bidu tas-sena in-numru ta' infezzjonijiet żdied b'16-il darba meta mqabbel mal-ewwel mewġa. Bl-istess mod, in-numru ta' mwiet f'Jannar u frar kien 12-il darba aktar minn dak irreġistrat fl-ewwel mewġa. L-UHM irrimarkat ukoll li l-introduzzjoni mill-ġdid ta' remote working għall-impjegati fis-servizz pubbliku u l-entitajiet pubbliċi imħabbra mill-Prim Ministru Roberta Bela jikkonferma dak li ilha tgħid il-Union għal xhur sħaħ. Jiġifieri li l-ħaddiema fuq il-kotba tal-Gvern kienu qed jiġu mċaħda minn din il-faċilità. Ma dan, l-istarrija żżid li l-Gvern għandu jara li ma jiġrix dak li seħħ is-sena li għaddiet meta l-impjegati bit-teleworking ġew diskriminati minħabba li ma natawx allowances dovuti lilhom. B'hekk qed iħeġġu li l-Gvern jadotta strateġija bbażata fuq evidenza xjentifika, infurzar strett u salvagwardji tas-saħħa pubblika. Dan hekk kif il-UHM tqis il-miżuri ta' nofskedda u sens fals ta' sigurtà bħala riżultat ta' aktar imwiet fil-waqt li jwasslu biex l-ekonomija ddum iktar biex tirpilja.